speċjali. Nemmen il-lejla bil-għajnuna tal-Ispiritu Santu il-mulej ħajtikom service. Daw kollha li qegħdinaw ħad jieħdu service. Ħambludlukom id-żejt kollu. U l-oils kollha tal-magni. Imma ħanamluhomkom kollha ġodda b'xejn, praise the Lord. Amen. Għarax service dak, golden service. Amen. Però inħeġġiġkom sew dak kollha li intom preżenti dak kollha tissegwu fuq YouTube. Isimgħu sewwa għax nemmen li dan huwa wed mistaġġi li ħatibqgħu tiftakru għal tul ħajjitkom għax ħajjejnkom ħafna fil-erja tar-relazzjonijiet tagħkom sew fi żwieġ, familji, knisja u relazzjonijiet. Issa isimgħuni, ħalli ngħinkom speċjalment għal koppji u anke għal dawk li intom parti mill-familja River of Love. Meta ngħid xi ħaġa jiena toqgħodx ħares lejn raġel qed tara u sewweklek. Jew lejn il-mara ara għetlek jiena qed tara saw. Kull ma ħanejt huwa għalik. Mhux għalija, jew għalih, għalik. Infatti kull ma ħanejt huwa għalija. Huwa għalija wkoll. Amen. Għalhekk inħeġġiġkom issimgħu bir-reqqa. Itolbu mija issa stess, minn qalbek. Għajdu l-mulejlu, Spiritu Santu, kellimni l-lejla, mill-kelma qaddisa tiegħek. Spiritu qaddis, illuminali moħħi, għatini qalb għalik mulej, għatini qalb li toġbok, u kompli jaħdem fija, it-trasformani, biddilni, biex insir iktar dejjem nixbaħ il-sidi Ġesu Kristu. Mulej, jina nċedi li l-nifsi biex il-pjan tijak jiseħħu jisir fil-ħajja tijaj. Fisem Ġesu Kristu. Amen. Morru fik tibta Efesin kapitlu 4. Efesin 4. Naħseb ħanamel statement li għandu jkun issa dan xi ħaġa dogmatika f'ħajtek. Ix-xitan jobot il-familja, ix-xitan jobot iż-żwieġ, ix-xitan jobot relazzjonijiet li ġejjin minn Alla, ix-xitan jobot il-għaqda fi Kristu, joboda. U għalhekk jiġġielida. Ħafna. Fil-ktib ta' Efesin kapitlu 4, issa daw il-prinċipji li ħanitkellem fuqhom il-lejla bl-għajnuna tal-Alla, joddu għal ħafna relazzjonijiet, sew bej mara u raġel fi żwieġ, sew bej tfal bejniethom, sew bej relazzjoni ta' missier u wolied jew omm u wolied u viċi versa, sew bej aħwa fil-komunità, fi-knisja, sew ma' grupp li inti taħdem jew li inti tamela magħhom ta' spiss, imma dejjem ħanitkellem għal kemm ċertu prinċipi li ħansemmi ħajjejnu anke lil dawk li m'għandhomx il-Kristu għax huma prinċipi li ħajjejnuk fil-ħajja tiegħek. U ċertu affarijiet aħna noħduhom for granted. Vers 1 ta' Efesin 4. L-Ispiritu Santu jitkellem. Inħeġġiġkom jien il-proġunier tal-mulej biex timxu sewwa skont is-sejħa li biha kontum sejħin. Bl-umiltà kollha. Umiltà kollha. Bil-ħlewwa. Bil-paċenzja. Taħmlu u tħobbu lil xulxin. Ħabirku aħdmu għalija di biex iżommu spiritu wieħed fir-rabta tas-slim tal-paċi. Trid taħdem biex iżomm il-paċi. Trid taħdem biex iżomm l-għaqda. L-għaqda fi żwieġ, l-għaqda fil-familja, l-għaqda fil-knisja, l-għaqda fil-ġisem ta' Kristu, l-għaqda fil-komunità. Trid taħdem għaliha. Ġisem wieħed u ruħ waħda. L-istess kif kontum sejħa għal tama waħda. Mulej wieħed, fidi waħda, mamudija waħda, Alla wieħed u missier ta' kulħadd, li ju fuq kulħadd, kulħadd u f'kulħadd. Aħna l-koll
Minn mindu twilet sa kemm tmut u bil-grazzja tal-Alla inti mbagħad tidħol fil-glorja tal-ġenna. Ma tiqaf qatt tikber aħwa. Int minn int taf kemm taf, matur, immatur, taf ħafna, taf ftit, aħna kollha id-din fi proċess. Ħadd ma wasal, ħadd ma jaf kollox, u anke jekk taf xi ħaġa hemm ħafna iktar x'tista' tkun taf fuq dak li diġà taf aħseb wara dak li ma tafx. Aħna l-koll qegħdin fi proċess ta' nikbru. Jiena bl-Ingliż inħobb ngħid hekk. Everyone grows up. Everyone grows old, but not everyone grows up. Kulħadd jikber fl-età, imma mhux kulħadd jikber fl-erf. Kulħadd jikber fl-età, imma mhux kulħadd jikber fil-maturità. Il-maturità trid tażilha int. Ħadd ma jikber fil-maturità awtomatikament. Trid tażel li tikber. Is-snin ħajbqgħu jgerbu fuqek sakemm tmut, ħatibqa' tikber mill-lat ta' snin, żmien. Però trid tikber fil-maturità jirrikjedi li inti tkun konxju tal-għażliet li ħadd tagħmel fil-ħajja tiegħek. U kuljum tażel. Kuljum tażel. Kull ħin tażel. Kull ħin inti tagħmel għażla. X'tara, x'tisma', fejn tmur, x'tgħid, ma' min tagħmelha, ma' min ma tagħmelix. Kull jum jiena u inti nieħdu mijiet jekk mhux eluf ta' deċiżjonijiet ta' għażliet. Għalhekk dawn l-affarijiet huma dawk li ħajjejnuk tikber, timmatura u waħda mill-affarijiet li titgħallem malajr jekk jista' jkun kemm jista' jkun malajr hija li fil-proċess ta' dan kollu trid tkun paċenzjuż. Paċenzja l-kelma tidġebbida minn hawn sal-Amerika. Ma ħadd ieħor u miegħek innifsek. Trid tkun paċenzjuż. Kulħadd jgħid paċenzjuż. Allwa. Xi ħaġa interessanti fl-ewwel Korintin 13 l-ewwel ħaġa li l-imħabba hi diskritta għalija hija paċenzjuża. Paċenzja. Paċenzja. Kemm pastor? Jekk tittimita l-Ġesu mill-inqas 2000 sena. Meta tikkonsidra li Ġesu qal dal-waqt ġej u għaddew 2000 sena, ara kemm ilu paċenzjuż. Jistenna il-Knisja tiegħu timmatura. Ħansemmilkom xi punti li daw l-affarijiet biex inti tikber fi-żwieġ, fir-relazzjoni tiegħek ta' żwieġ, fir-relazzjoni tiegħek tal-aħwa bejnietkom fi Kristu, fil-komunità. L-aħwa bej aħwa. Dawk li jattendu ma dawk li qed imexxu u viċe versa dawk li qed imexxu ma dawk li qed jattendu. Ma nużax il-kelma membri għax pereżempju Knisja River of Love aħna m'għandniex membership. Aħna membri tal-ġisem ta' Kristu, hawnhekk tiġi jekk trid, meta trid, u mbagħad il-commitment ma tagħmlux mal-pastor u laqqas mal-karta, tagħmlu bejnek u bejn Alla l-commitment. Amen. Kieku tagħmlu mal-bniedem, kieku l-bniedem inti tiġi obbligat lil bniedem. Ovvjament tħobbu u tirrispettaħ il-bniedem għax miegħu titgħix u ma jgħixu miegħek, imma il-commitment tagħmlu mal-Alla mbagħad l-affarijiet isew mal-bniedem. Number 1, x'ħajoqtol l-armonija moħkom hawn.
Għax di ħatejnkom bħalma ħatejn lili, il-marti, il-luledi, li sal-mil-biraħ sal-lum stess teċ kam għamil deċizjoniet, froġijiet, ftajjar, frejjeċ. U teċ kem kelli namel deċizjoniet, għazliet, xiut minnom tajba, xiut minnom ħzina. Pero f'kollox titallem. Jek trid. F'kollox titallem. Kull ħaġa li inta għaddej minna, tista' titallem minna biex timmatura. U meta ngħidu nimmatura, mhux bil-fors biex jiena nsir bravu f'għajnej il-bniedem, biex nimmatura biex insir nixbaħ iktar il-Kristu. Il-Ġesu. Number 1, x'ħajoqtol ir-relazzjonijiet tiegħek f'ħajtek. X'ħajoqtol, what is going to kill your relationships in your life. Għal darboħra. Bej inti u martek, inti u zewġek, inti u lidek, inti u l-boss, inti u il-knisja, inti x-xirka u l-komunità fejn inti. X'ħajoqtol? Are you ready? L-ewwel ħaġa li toqtol dik ir-relazzjoni hija int. Self-centeredness. Self-centeredness. We end up wanting to protect me instead of we. Are you listening? The moment you start protecting me instead of we, you've created the battle on the get-go. Il-moment li tibda tipproteġi, qed nipproteġi lili, miskin jien, ara ġrali jien, qed nweġġa jien skomdu, jien. Insejt li hemm xi ħaġa kbar milien. Aħna. Aħna fi żwieġ, aħna fil-familja, aħna fil-knisja, aħna. Id-dnub, wieħed mid-dnub jew id-dnub kardinali li wett u Adam u Eva, mhux għax kienu t-tuffiħa u l-banana jew id-dullija, imma għaliex l-ewwel iċ-ċentru kien Alla. U f'daqqa waħda d-demonju għamel il-Adam u Eva għamilhom iċ-ċentru. U ma għamilhomx iċ-ċentru bħala koppja, għamilhom iċ-ċentru individwali. Għax wieħed beda jaqbeż għalih u l-ieħor taqbeż għaliha. Meta qabel kienu jaqbżu għal xulxin. Il-moment li daħal id-dnub, in-nota, nibda nipproteġi lili. Minfor nipproteġi l-familja tiegħi. Ninsa li għandi uliet. Ninsa li għandi żwieġ quddiem Alla. Ninsa li għandi sejħa. Ninsa li jiena parti minn familja. U li jiena nagħmel differenza u huma jagħmlu differenza lili. Ninsa. Il-moment li tibda taħseb fik, tinsa taħseb f'ħadd ieħor. U jibda t-tifrik. Jibda t-tifrik fi żwieġ. Xi ħaġa interessanti, meta ma koppja tiltaqa' l-ewwel darba, jamu bimħabba u kollox isir issa qalbi issa nħallaslek jien. Issa naħsillek il-ħwejjeġ jien. Issa tqgħodx issajr, issa ejja għandi u nibda nsajlek jien. Issa tħabbix rasek, issa nibda waslek jien. Tibda taħraġeb kif kollox jibdew jagħmluha bħala wi. Kif jiżżewġu, aj. If you're trying to protect I, you will destroy your marriage. If you're trying to protect I, you will destroy the church that you're in. If you try to protect I, you will destroy your family.
Jekk inti l-ewwel ħad tipprova tipproteġi jilien, ħad kisser iż-żwieġ tiegħek, ħad kisser il-ulidek, ħad kisser ix-xirka fejn inti ħad kisser. Għax inta għamilt liena u Alla sidi u ma jkollix allat oħra għajri. Għamilt lilek innifsek iċ-ċentru taż-żwieġ, tal-familja, tal-komunità, tal-kumpanija. Wi. U din hija naħseb waħda mill-ikbar problemi tal-koppji. U nista' ngħidlek li meta kellna problemi ta' fiż-żwieġ tiegħi ta' marti, challenges, għaliex ħarisna għall-interessi tiegħi u hi tagħha. Imma amazingly qabel ma jkoppja jiżżewġu jibdew jaħsbu l-ewwel aħna kif jiżżewġu mbagħad jien. Xaħat jibda jiġi l-River of Love għall-ewwel. Kemm jiena kuntent fil-familja. X'nista' nagħmel biex ngħinek, Pastor? Xi trid nagħmellek ejja? Ħajja ħalli naħdmu għal xi. Kif xi ħaġa tmur xi ħaġa ħażina għalih jew għalija, issa nibda nipproteġi lil nifsi. U nibda nsir kankru fil-ġisem. Nibda nikkankra. U minn membru fil-ġisem li suppost qiegħed hemm biex isaħħaħ il-ġisem, jibda jiffoka biex isaħħaħ lili issa. Jien. Tu. Konxjament ibda ssib post għal koppji, għal familja, għal-komunità. Sib post fej tiċċelebraw il-xulxin. Aħna niġu hawnhekk fl-imkien mhux biex nisimgħu biss il-kelma, mhux biss biex inkantaw nfaħru l-Alla li għandna nagħmluha u hija kmandata fil-Bibja, imma niċċelebraw il-familja ta' Kristu. Hawnhekk inti tiġi għalik l-aħħar, l-ewwel ma tiġi għal ħaddieħor. Jekk tibda tiġi l-Knisja għalik, m'intix ħaddumaw. Immaġina li kieku l-passer jiġi għaw għalih. Dawk li jmexxu kieku biss jiġu biss għalihom. Għedtilkom kemm il-darba ma jkollix ftit niġi, ma niġi. Għaliex qed niġi għalikom. Dejjem mal-Alla l-ewwel, imma l-Alla jiġi tradott għall-familja tiegħu. Ma tistax tħobb l-Alla li ma rajtx u tobot il-ħutek li inti rajt. Ma tistax ikollok relazzjoni sana u ħelti, tgħid għandi relazzjoni tajba mal-mulej ma marriċ bil-Kristjani, inti mqarraq. You made Christianity about you and you're deceived and in danger of going to hell. Għamilt il-Kristjaneżmu about you, fuqek. Minflok il-Kristjaneżmu għal Kristu l-ewwel u għall arusa tiegħu. Meta jiena u inti aħna niġu hawnhekk nixxierku u diet ngħidha għal kull knisja ġa Malta, għal kull xirka ġa Malta, għal kull koppja f'Malta. Meta jien ma nkunx fil-preżenza ta' marti, jew inti ma tkunx fil-preżenza ta' żewġek, jew inti ma tkunx fil-preżenza ta' ħutek, tal-pastor tiegħek, tal-mexxejja tiegħek, inti tibqa' lejali. Ejli kieku jiena. Ħanke, brother Xevrel kellimni ċaru tont, insa li l-pastor bħalissa. Li kieku jiena niġi u nibda nikkritikalek miegħek il-martek. Ngħidlek għandek il-martek kemm iżżis, kemm taħseb, di min taħseb li dil-mara tiegħek. Kemm ma jistax niflaħha kif ngħaddi meħdej amen, tqabbadni xi ħaġa ġbin. Ejli inti fil-veru sens tal-kelma kif tossok dik il-ħin. Ejli fil-veru tos kun reliġjuż bħalissa u Kristjan. X'kalla kaptit? Tasarni. Ma tantx joħodlok ħin moħħkom hawn. Ekku ħut minnkom titkellmu fuq l-arusa ta' Kristu.
Umbat il-ġesu tgħidulu tgħix kemm inħobbok. U intom titkellmu fuq l-arusa tiegħu b'dew dispreċattiv, timaqdruha, tattakkawha. U inti tgħid il-ġesu ma jħossux li għandu aptit jasrek. Il-ħuk li inti ma taqbilx miegħu, dik loħk li inti ma rajġ għajn tu għajn magħha, dik hija bint Alla maħsura bid-dem qaddis ta' Ġesu. Dik il-mara li inti żewwiġt, insejt li hija bint Alla u tittat rendu kont għaliha xi darba kif trattajta. Il-dak ir-raġel li inti qed Alla, mulej, inti naħseb dan ir-raġel qed dan huwa r-raġel tiegħu vera, u għedt il-kulħadd li dan huwa r-raġel tiegħek. Jew għedt il-kulħadd li l-Knisja tiegħi hija river of love. Għax l-istess relazzjoni. Ġesu jgħidek ir-relazzjoni ta' bej koppja hija l-istess kif ir-relazzjoni ta' Kristu mal-Knisja. Għalhekk qed ngħidilkom dawn huma prinċipji li se tużhom għall-żwieġ, għall-familja u għall-Knisja. Immaġina kif iħossu Ġesu meta inti tibda tiddispreġġa, tattakka u tikkritika n-nies Alla. Irrelevanti Alla jiġi għala bibu x'taħseb int fuq niesu. Min saqsik? Int bitt għaliha lill-arusa tiegħu? Int fdejtu lil dak bid-dem tiegħek? U aħna hekk nittrattaw il-Knisja, il-ħutna, hekk nittrattaw il-martna, hekk nittrattaw il-żwieġna u ninsew kemm għamilna ħmerijiet u kemm itawwiġna u kemm ippużajna biex nattrawha u jew nattrawh. U komedna l-ruxma ta' niżdan ġej minn Alla għalli li dini għal-mara tiegħi. U mbagħad wara ftit, mbagħad iżżewweġ u bdejt tgħidli qalbi din ix-xitan. Lim waħda jħi, li batilek Alla jew li batilek ix-xitan? Xi tbiddel għax Alla ma tbiddilx. Xi tbiddel? Tinelek xi tbiddel? Ħansolvilkom il-problemi ta' żwieġ kollha tagħkom issa. Self. You made yourself center of the marriage. Pastor, tista' titkellem int? Jiena nitkellem mhux għax jien wasalt, għax ma naf il-ħadd li wasal. Aħna kollha qegħdin fi proċess. Imma tibqa' tiġi proċessat. Id-divorzju mhux ir-risposta. Ħanilkom aħwa, meta jiena intaqa' ma' koppji. Jew jaddili xi ħsieb. Nibda ngħid dal-kliem, ismgħu, jiena bħala raġel, mhux bħala raġel tal-labissu bħala pastor, bħala ġast raġel, full stop. Raġel maskili kull għadma li ġismi huwa raġel maskil. Nibda ngħid da l-deċiżjoni li ħadd tagħmel jiena kif ħajaffettwa lill-uliedi. Jew jiena ħantihom legacy li ħantihom unur, jew nkella ħantihom legacy ta' diżunur u ta' ħafna tbatijiet u weġġat u feriti f'ħajjithom. U l-punto di reverenza tagħhom meta jħarsu lura taf x'inhi? Il-papa tela il-mami. Il-mami qalbita lid-daddy. Il-mami kienet iġib il-boyfriends meta l-papa kien imur ix-xogħol. Dik hekk tridhom jaħsbu fuq hekk u ngħidem. Mbagħad tridhom isalvaw, tinsix inti dak. Nitkellem ħażin quddiem uliedi. Nagħmel affarijiet li huma ta' stmellija quddiem uliedi. Tinsiex daw qed jixorbu. Qed jixorbu. Issa, peress li aħna għadna kollha kemm aħna fi proċess, jekk żbaljajt indem anżel għal kubtejk u ġieli jetta fil-passat, jekk għamilt xi ħmerija jew xi żball jew xi dawa quddiem uliedek, inżel quddiem uliedek u apologizza. Apologizza. Jekk inti żbaljajt quddiem ħutek fil-Knisja, jekk għamilta ma' tnejn mur ma' dak it-tnejn dilhom sorry. Jekk għamilta ma' 100 quddiem dak il-100 dilhom ħwab jiena l-ġimgħa l-oħra żbaljajt. Skużawni jaħfruli. Ħalli inti tibqa' qalbek safja quddiem Alla. Imma mhux għal qed ikollok xi xokk ta' ħajtek. La tasal quddiemu.
ibqa' pur f'qalbek. U meta ma nkunx fil-preżenza ta' ħuti, mhux magħhom infaħħar Alla u kif nitloq mill-preżenza tagħhom naqlalhom il-ħama kollha. Għax dik hekk ta' u dak jagħmel hekk u l-pastor kemm iwerzaq u dak minn għalih li huwa xi ħaġa. Inti titkellem fuq l-arusa ta' Kristu, fuq il-ġisem ta' Kristu. Li huma mifdija bid-dem prezzjuż ta' Ġesu. Inti qed tagħmel ix-xogħol tad-dimonju tikkontribwixxi għat-tifrik minn flok għat-tisħiħ. Ismawni moħkom hawn. Illejla ħantikom ħsieb ieħor kif tirranġaw iċ-challenges ta' bejnietkom sew bħala komunità, bħala knisja, bħala Kristjani ma' Kristjani oħrajn, pastors ma' pastors. Il-problema hija, waħda mill-problemi ta' daw iż-żmien, hija li aħna nafu wisq. Aħna bravi wisq. U diffiċli tgħallem minn xi ħadd li jaf ħafna. Diffiċli. It's very difficult to teach somebody who knows already everything. Allura, instead of we are ready to listen, we are ready to shoot and preach. Min flok lesti nisimaw, lesti ħanibda ngħidlek, ħanibda nitfalek u nibbombardjak. Titissolvi, ħanidilkom, 50% tal-problemi ta' żwieġ tiegħek. Are you ready? Il-lejla ġejtu and ma nafx min. And Dr. Phil. Imma jiena ħafna iktar gustus minnu. Isma'. Tridu solvu l-problemi, nofs il-problemi tagħkom ħanidilkom fejn huwa. Għax ħafna minnkom, inkluż jien, ma nafux nisimgħu. You don't know how to listen. You're ready to shoot out and rebuke the devil and cast out the devil out of her and out of him and bind the devil and bind whatever. You better bind your tongue and stay silent and shut up. Kulħadd iħares li taħdej. Illu smajtu sew il-pastor ġda għalik qed. ħanġellitkom hawn. Eżis aħwa bis-seta ngħidilkom. Issa naf li hawn nies li huma estroverti u hawn nies li huma introverti. Għal dawk li intom bħali, u ħafna minnkom bħali, li intom estroverti, ibdew italmu tawlu biċċa l-sinkom u tajt xej u isma' biss. U wieqa fil-ħin kollu tittorrompi mamma mija x'biża'. Isma'w jgħid sentenza sħiħa lil żewġek. Isma'ha tgħid is-sentenza kollha lil martek, mhux waqafa kif lejl kemm ħaxa ngħidlek. Isma' learn to listen. Naf, ismawni, by the way, jiena mhux qed ngħidhom daw għax inkollha wasal fihom. Imma fiċ-ċirkustanzi li ġraw dal-aħħar u kellna dal-apostlu Talla li kien magħna li kien ta' barka lina, itkellimna fuq ħafna affarijiet. U Alla użah biex anka jispirani f'ħafna affarijiet u waħda minnhom hija di. Għaża saħħu għad ngħidilkom bis-setar, jekk nieqaf hawn ngħidilkom morru aħsbu fuqha di, titkellmux, aħsbu bux fuqha. Learn to speak less and listen twice as much. Alla tak ħalq wieħed u żewġ biex widnej biex mill-inqas tismed doppju milli għandek tajt. Tidnejdilkom waħda mill-problemi tal-koppju li inta magħhom, inkluż anka fil-Knisja. Għax ma jismanix.
Għax ma tismanix. Ħanilkom anka xi ħut fuq jaqalu għadik. Issa xi kultant għandhom raġun, xi kultant m'għandhomx. Sewwa, jista' jkun li qabli smajtek darbtejn sa mbagħad iddejjaqsi ma jsibek qed tisma'. Sewwa ġifieri mhux dejjem hija l-verità, imma iva peress li jiena estrovert, il-karattu tiegħi estrovert, jiena problema tiegħi mhux jitkellem hija problema tiegħi meta nieqaf. Però toqgħod titħaq xejn għax inti bħali, Allura naf, mela, però ħanilkom il-mulej kemm kbir. Peress li qed nitgħallem, mela jiena u inti qed nitgħallmu fejn qabli xi ħaġa li hija tajba x'inti tajjeb li tkun taf titkellem imma mhux dejjem huwa wisdom li titkellem. U għaw ħafna, u kollha għandkom titkellmu, ħadd m'għandu joqgħod lura milli jitkellem għax titkellem huwa tajjeb li tesprimi ruħek. Pero għamel deċiżjoni, kopja, ħbieb, grupp, għatu spazju lil xulxin biex tissimgħu imma konxjament. Ara, jiena bħala Gordon, pers li jiena estrovert u l-Bibja tgħidlek li hemm ħafna doni differenti, jiena żgur għandi id-don mhux għax naf xi ngħid imma nħobb nitkellem. Mhux għax inħobb, hekk ma hekk ma ġun, mhux għax tgħix kemm inħobb nitkellem mhux tibk il-każ. Nitkellem. Mela jiena rrid inkun iktar aware minn xi wħud minnkom li toqgħodu lura li ma dal-oħt, ma dan il-brother, ħan nipprova jitgħallem nisma' iktar. Nisma'. Ħanilkom aħwa, jekk titgħallmu tisimgħu mhux biss tgħin iż-żwieġ tiegħek, mhux tgħin biss il-knisja tiegħek u l-familja tiegħek. Għadha pedada jista' jkollok professjoni taqla ruxma ta' flus. Il-counselors nofs xogħolhom huwa ma jgħidu xejn, just jisimgħu. Il-mara tiegħi tgħidli bej l-ewwel jekk minn se żball qabel tiġi lura tikkoreġini. Imma mat-tieni u qabel ma tibda tiċċallenġa lill-klijent, l-ewwel tagħmel l-ewwel session, it-tieni session u t-tielet session, just tisma' lill-klient, ma tgħidlux ara x'ħanilek x'naħseb jien. Ma tgħidlux xejn. Just nisimak biss. U ovvjament jien inni naf għadi xila tgħidili u għandi ħafna bżonn fejn ikber f'dil erja jiena. Imma nista' ngħidilkom li ħafna minnkom li għandkom bżonn tikbru f'dil erja ħwada. Isma'. Shut up. And stop telling me what's your opinion. Shut up. Meta inti tisma' u ma tgħid xejn, number one, fl-aħħar tal-ġurnata ħadd tkun itallimt ħafna iktar. Iggejnjajt ħafna iktar erf u għaqal u għamilt inqas żbalji li iktar tard ħajkollu jiddispjaċik tagħhom. Per eżempju, il-bieraħ ħanidkom jiena xi ħaġa mhux ħodilkom id-dettalji kollha, ma l-bieraħ pereżempju jien kelli ġurnata lussu mal-Apostol Nevin. Mort id-dar. U l-mara għalt li air condition ma bedix jaħdem għalt li tfejtu minn mal-ħajt. Għalt li il-switch huwa wara il-kabor tal-kodba u ma sax inġalqu. Ma nafx għaliex jien il-balalu għamilt fass fuqha. Għamilt fass, spiċċajna argumentajna, mbagħad it-tifel Ġożaja Mikaja Senuni. Għallu li daddy, għalli, what's the big deal? Imbilli tefet it-switch minn malħar. What's the big deal? Għalġa xiel. That was a revelation. God used my prophet and my apostle. Okka li napologizza l-tfal. Għaxem si kienu fi xena. Okka li napologizza mal-mara. Għajna l-balalu, għadna mel-fass, sawad. Ma nafx għalix, imma rajta xaħġa t-barra.
Kemm kont ċuċ. Bħal xuħut minnkom. What's the big deal? Allura, għax, għarrajt naf, per esempio, minna, per esempio, jina għed minnu, ma tanġu nħobb nħalli id-daw li għoti xed. Jitallimt fil-ħajja, fil-relazzjoni tijaj. Issa, unut li ħin kollu, kull darba nida l-mara, idfi warajk. Drat idfi warajk, ma xie kull tanġorta tinsa. Issa, mux għalxejn u għatnajet u għarra. U? Ting, ting. U evitajt. Argument. Atmosfera ġiba tens ġodarek. Għal ċuċata għaxin balalu. Esim bizzej. Jekk intom tindunaw anka fil-Knisja, ir-relazzjonijiet jitkissru mux fuq affarijiet kbar, affarijiet ta' ċuċati. U nibda ngħid xi kultant ngħid, jħasra m'għandix ħabtit noqgħod naħlerux ma taħin fuq ċuċati. Għandi kwoti jiena ngħid hekk ara. Tagħmilx kruċjati fuq ċuċati. U ħafna minnkom tagħmlu kruċjati fiż-żwieġ, fix-xogħol, fil-familja, fuq iċ-ċuċati. Fuq iċ-ċuċati. Issa jiena l-bieraħ dattilkom eżempju żgħir. What was the big deal? Ma nafx għaliex dak il-ħin, rajta xi ħaġa kbira, jien il-balalu. Madwar it-tfal Daddy, what's the big deal? Tassew, what's the big deal? Amen. Intom tirrealizzaw li ħafna mill-argumenti tagħkom letteralment meta tħares lehom naqra minna qalbu tibda tgħid jiena fuq hekk qed niġġieled, fuq hekk qed nargumenta. Nista' ma naqgħodx nargumenta fuq għad iktar. Nista' ma nagħdux nargumentaw il-mużika, l-ajjat, il-ħin, il-sound, il-light, minn iktar dawl, minn iktar baxx, minn iktar jħossa, irrid iktar mużika soft, minn iktar mużika għatajjat u twerza u jgħodu jżegilgu magħha. Intom tindunaw li ħafna mill-argumenti huma fuq ċuċċati, ħafna mill-ġlied huma fuq ċuċċati. Paxxu lill-għadu. Kisru żwieġ, kisru tfal qudiemna. Għal dawk li intom kopju qed tisimgħu l-Ispirtu Alla x'qed jgħidilkom, għandkom bżonn tmorru tagħmlu tindif għad-dar. U tipprova xi tnaddaf ir-raġel jew il-mara, mhu naddaf lilek innifsek, u mara jgħid sorry aħfilli lil wliedek. Jekk ma tilx l-għadu, jiblalek il-wliedek. Għal żwieġijiet Kristjani, stop the word divorce. There is no divorce. You will mess up your life, your spouse's life, and your children's life. With pain forever. And what do you think? Għax jissib xi mara li ħatoġbok f'kollox. All you're going to do is you're going to take these problems to another woman. And by the way, you will be in adultery, eh? Tkun f'adulteru fil-Kristjaneżmu. Speċjalment dawk il-koppji li żewġta fik Kristu u tgħidu l-ideal dan Alla tajuli u din dan ifqu. Morru d-dar il-lejla, indmu u kisser kull kelma ta' divorzju u ta' separazzjoni u ta' annullament minn ġodjarkom għax dak għadhom qed jidwu u x-xitan għadhom qed jiklu minnhom dak il-kell. U dak id-demonju la ġabu r-raġel la ġabu l-mara għarfu li minflok tiġġieldu kontra xulxin, iġġieldu għal xulxin. Minflok il-knejjes aħna niġġieldu hawnhekk kontra xulxin, niġġieldu għal xulxin. U ħaġa waħda isimgħuni di ħatejnkom ukoll. Ipprovaw evitaw tiltaqgħu titkellmu meta tkun irrabjati jew mweġġa. Għax fil-weġġa ħafna jgħidu kliem li għada jew ftit siet wara jiddispjaċihom għax qalwa fil-weġġa fir-rabja. Ipprova meta inti rrabjat jew inti telalek jew inti tħossok ismani. Jew murħu mixja madwar il-blokk. Jew murħu kafè.
jomur inalaq waħdek. Imma jekk jista' jkun dak il-ħin tiffaċċjax il-ħuk, il-loħtok jew il-żewġek jew il-marti. Dak il-ħin iqaf. Aħwa italmu. Aħjar imma jingħalaq ġo kamra, x'passa mhux qiegħed f'sitwazzjoni li niddiskutu. Ħajkalmaw l-affarijiet. Ħalli tkun tista' tara ċar. Fir-rabja ma tarax ċar. Aħna l-koll, anke meta nażlu l-mara ta' ħajtna wara ġel ta' ħajtna, għax irridu nkunu aħna. Jekk inti tkun int, tiżżawweġ. Jekk inti tissalva, inti mseħ biex tkun parti minn ġisem, mhux organu topera waħdek. Amen? Żomm f'moħħok li l-battalja li inti qed tiffaċċja u din mhix teorija, din hija realtà. Il-battalja li inti qed tiffaċċja kull jum kontra żwieġ tiegħek, kontra uliedek, kontra l-Knisja, kontra l-fellowship, hija spiritwali. Hija spiritwali, il-battalja hija realment spiritwali, aħwa mhux ċajta, mhux teorija di. Hija reali, il-battalja hija spiritwali, letterali. Issa jekk jien ammur fuq il-mara tiegħi u ngħidilha f'isem Ġesu Kristu nikkmanda dak id-demonju biex joħroġ minn ġo fik iktar ħanżu domla. U probabbli mhux kwistjoni ta' demonju iktar karnalità. Jiġifieri ejn naqtaw għax il-mara għandha demonju għax ir-raġel għandu demonju. U probabbli m'għandhom l-ebda demonji, kull m'għandhom ħafna weġgħat u qed iwersqu. U inti minflok qed tismagħha jew qed tisimgħu qed twerżaq iktar. U meta jwersqu tnej, l-ebda wieħed mod jisma' lil ieħor. Ikun infaħħar Ġesu Kristu. It-tieni Korintin kapitlu 10 vers 4 sa 5 ngħidlek, il-battalja li qed niffaċċjaw mhijiex kontra l-mara, mhijiex kontra r-raġel, mhuwiex kontra l-pastor. Kif tista' ma tċempilx? Mhijiex kontra tiegħi jew kontra d-djakru, hija kontra l-għadu. Remember, we are for each other, not against each other. Hallelujah. Allura, b'daqshekk, qabli Mario llum għamel xi ħaġa qabbiżhom li għax forsi jiena forsi kont bil-bjambo u wuk il-bjabbo biba. U kombinazzjoni tajna. Imma ma nistax narmi dak kollu li jiena hemm bejni u bejn Mario. 15 sena relazzjoni għax daqqa waħda sinna karnali, narmija relazzjoni li hemm bejnietna u kemm kpejna flimkien u kemm ixxirikna flimkien u faħħanna l-alla flimkien. Allura x'ma qbilni f'xi ħaġa u ġġilna huwa minn argument, daqshekk narmu kollox. Kemm minn balalu ben. U hekk iż-żwieġ, l-ewwel pastor, din hija l-mara ta' ħajti. Il-pastor! Mbagħad issa pastor di mid-demonju! Dik hija l-mara ta' ħajtek għal omrok! Anke jekk tiżżewweġ 4 darbiet oħra li jkunu 3 minnhom adulteru, Għax Alla mhux purċinell, moħħkom hemm. Sewwa? Mela issa tħalt għalija kollha. U tallem imxi bimħabba u l-ewwel ħaġa li ħad tagħmel hija tingassa u tikkanċella me, self, what I want. Iqaf. Stop protecting yourself. Protect us, not me. As a pastor, as a man of God, as a Christian, I have to protect me, my wife, and my 2 kids to succeed, not just protect Gordon. If I just protect me, I'm thinking like the devil, making myself the center. Jak just noqgħod nipproteġi li l-nifsi, ix-xogħol tad-demonju nkun qed nagħmel. Kemm hawn minnkom tridu tixbħu iktar il-Sida Ġesu Kristu? Kunu onesti. Għalhekk batlek lili. Għalhekk batlek il-martek. Għalhekk batlek il-żewġek biex jgħinek issir tixbaħ il-Ġesu iktar malaj.
Mela, kif qed tippretendi li inti tmur minn glorja għal glorja? Biex tiġi, biex naf tirkeb xi naf xi sobto jekk ta' rix. Tmur minn glorja għal glorja taf xiexu, inqas jien u iktar hu. Immut iktar għalija u ngħix iktar għalija. U ngħix iktar għal Kristu meta jien għal Marti naqbel magħha ma naqbilx magħha jdu paċenzja magħha nipprova nismagħha. Issa l-mara tiegħi tifhem li jiena m'iniex perfett lanqas ukoll anke jiena qiegħed fil-proċess. Da mhux għax ir-raġel wasal mela jtieħu paċenzja bija li tidu paċenzja b'xi xejn. Waqqas intom miegħi jiena pastor magħkom, intom ukoll tidu tirrealizzaw il-pastor tagħkom qiegħed fil-proċess, jien m'iniex perfett. Jekk hawn xi minnkom għandkom xi dubju saqsu lill-mara tiegħi. Ittikom revelazzjonijiet kbar. Amen. Aħna kollha qegħdin fi proċess ta' maturità. Amen. Imma almenu komplih il-proċess. Isimgħuni aħwa, għal dawk li intom vera għandkom il-biża' tal-Alla u tħobbu lil Kristu minn qalbkom mhux bil-paroli fil-vojt biss. Kulħadd jaf jgħid il-biża' Ġesu nħobbu. Jekk il-vapuri li tkun qed jereq, mhux tkun l-ewwel wieħed jitaqbes. Qed tara kemm jgħajjad? Jekk kawrux ma tatorox mhux bil-forsi tajjad. Jekk int vera talla, vera mata! Bispina dorsali li ġejja minn vitron talla. Sew jekk intix fi żwieġ, jekk intix fil-leadership, jekk intix fil-Knisja, jekk int vera għandek vera mħabba assoluta għal Kristu u għal Knisja u nakadilek innifsek miċ-ċentru, għax it's about me, għax because how I feel and what I think, stop it in Jesus' name. You're in adultery, you're in idolatry. You're in idolatry. Inti qed fl-idolatrija, it's about you. It's not about you, it's all about him. Għax weġġawni. Saw għamlulek. Int ma tlitx l-Alla biex jaħdem fuqek u jitrasformak, kif ħajtrasformak? Biex joqgħod jaraxlek il-widnek b'xi rixa? Ma nissa għandek opportunità ħendelja ta' raġel talla. Ħendelja ta' mara talla. Mara titnoħroġ għax iġiri trid id-divors. Għax passer għattiex kemm tweġġani u tiex kemm tweġġani weġġalek ligo. Ligo il-mi. Dak li weġġalek liktar ligo. Because you didn't have it your way. Frank Sinatra is dead. He wanted it his way. Jekk trid iż-żwieġ tiegħek jgħix. Jekk trid il-Knisja tiegħek tgħix. Jekk trid il-familja tiegħek tgħix. Neħħi l-ewwel lil nifsek minn nofs. Għal dawk li intom miż-żewġin iqaf aħseb what about me? Too late. Mister ħsibt qabel ma żewwiġt. Fil-ktib ta' Galatin 5, jien ngħidilkom imxu fl-ispirtu. Taqgħux għall-passjoniet tal-ġisem. Il-passjoniet tal-ġisem huwa kontra l-ispirtu tal-Alla u l-ispirtu tal-Alla huwa kontra l-affarijiet tal-ġisem. Dawn it-tnejn huwa kontra xulxin biex ma jħallkomx tagħmlu dak li tixtiequ. Dawn vers 24. Dawk li huma ta' Kristu Ġesu salbu ġisimhom bil-ġibdiet u l-passjoni tiegħu. Amen. Isimgħuni, għodu attenti mill-gburija sottili li tipprova tinħeba wara l-umiltà falsa. Abdu għadi. Be careful of subtle pride hiding behind false humility. Għodu attenti minn dik il-gburija sottili tinħeba wara l-umiltà falsa. Għax
jina tajta lil-mulej. Ma mhux biżejjed li tajta l-mulej. Għax jekk għandek żwieġ, inti tittaħdmu żwieġ mhux Alla. Li kieku Alla qiegħed fi żwieġ, kieku l-mara tiegħek m'għandix problema kieku tiżżewweġ biss l-Alla. U viċi versa. Li kieku Alla kien il-mara tiegħek, kieku ir-raġel tiegħek m'għandux problema kieku Alla biss. Ma xemmint. U iktar ma tneħħi l-int minn nofs, iktar dak iż-żwieġ ħajkollu l-Alla jirrenja fih. U għajna naf li mhux faċli, naf. Dik huwa faċli kulħadd jagħmilha. Imma mhix impossibbli bil-grazzja tal-Alla kapaċi. Amen. Number 1 ukoll mhux number 1, issa xi punt number 5, issa isimgħuni. Kunu li biżejjed biex tirċivu l-għajnuna. Meta jgħid tirċivu għajnuna mhux minn kull ġakken ħeri u ġakken ġielta. Għajnuna minn għand nistalla. U meta tgħid nistalla mhux jiġifieri minnu perfett ħalli nar min jistajni. Forget it, qalbi. Go to heaven for perfect people. Okay? Nistalla taf min jistajni min għadda mill-istess sitwazzjoni li għaddejt minna. U rnexxielu jeleb. Dak li jista' jgħinni. Toqgħodux intom jekk ikolkom xi issue toqgħod tifrixa għax ħadd kabbar la ma ssolvi xejn. Inti xi trid? Tagħmel id-dannu fi żwieġ, tagħmel id-dannu fil-familja, tagħmel id-dannu fil-Knisja, jew issolvi. Għalhekk inħobb ngħid jien kun parti mill-soluzzjoni, mhux parti mill-problema. Ma jirrikjedi l-ebda spiritualità biex tara problema. Xej, ma jirrikjedix li tkun Kristjan, anointed, jew xi tip ta' maturità biex tara li hemm problema. Imma kemm jirrikjedi maturità u spiritwa u umiltà mazza fi Kristu biex inti tgħid qed nara problema ma kif ħankun parti mis-soluzzjoni ta' din il-mara, parti mis-soluzzjoni ta' dan ir-raġel. Għax Alla tak ir-raġel, mhux għax Alla tiegħek ir-raġel tiegħek huwa perfetta. Alla ma takx il-mara għax il-mara tiegħek hija perfetta. Intkom għandkom bżonn il-xulxin u dik ħadaħdmuha fl-imkien. Intom li hawnhekk aħna familja River of Love. Hawnhekk ħadd ma jiġi għax huwa perfett u aktar bravu, aktar anointed. Aħna wkoll għandna bżonn il-xulxin. U m'hawnx wieħed membru li m'hemm bżonn tiegħu. Kollha kemm intkom hemm bżonn tagħkom din il-Knisja. Alleluja. Halleluja. Mhux tab xejn id-demonju jiġġilida. The moment you said we, all hell rose up. Il-moment li qed taħna l-infern qam kontra tiegħek. Għax iridek tkun waħdek, iwarbek u jibbillek. Imma jafx qawwa u seta hemm meta hemm l-unità li naħdmu fl-imkien. Għax mhux faċli, mhux awtomatiku. Amen, żomm f'moħħok li inti bħalma Alla juża lilek biex tgħin il-ħadd ieħor, Alla ħajuża nies biex jgħinu lilek ukoll. Tkunx gburi tgħid jiena m'għandi bżonn in-nies, jiena Alla biżżejjed, mhux vera. Mhux vera Alla biżżejjed, Alla veru u nnufsu biżżejjed, imma għalhekk Alla għandu l-ġisem tiegħu Alla juża nies. Alla juża l-poplu tiegħu biex jgħinu lilek, biex jgħinu l-xulxin. Fl-istessin qed titgħallem l-umiltà, qed titgħallem tirċievi minn għand xi ħadd li forsi inti tgħid jiena ma nistax nirċievi minn għandu, mela mur għandu. Mela. Faċli li mur għand xi ħadd li niggustaw niffansjah. Mur għand xi ħadd li nifisek il-kallu. U għajt mulej tkellem minn dar-raġel u tara jekk Alla jmisslekx l-eruq ta' qalbek. Amen. Efesin kapitlu 5, vers 21. Oqgħodu għal xulxin fil-biża ta' Kristu. Vers 28. Hekk għandkom ukoll il-ġil ħobbu lin-nisa tagħkom bħalli kieku ġisimhom stess. Min iħobb il-martu jkun iħobb lilu nnifsu, min iħobb il-Knisja jkun iħobb lilu nnifsu, min iħobb l-arusa ta' Kristu jkun iħobb il-ħig lilu nnifsu. U viċi versa. Qatt ma ħadd bat il-ġismu stess, iżda mantnieħu juhu ħsibu bħalma jagħmel Kristu mal-Knisja, għax aħna l-koll membri tal-ġisem tagħna tiegħu. Aħna membri. Jekk wieħed iweġġa suppost aħna qegħdin hemm nitolbu għalih jew għalija u nissapportjawha.
Mem ħadd li m'għandux valur qudiem Alla. Mem ħadd minnkom, mem ħadd minn dil-familja River of Love li huwa bla valur qudiem Alla, kollha għandkom valur. Jiena ma nikkanċella lil ħadd. Issa hemm ċertu nies li jirrikjedu daqsxejn attenzjoni minn oħrajn. Jekk jista' jkun aqbad il-lezzjoni kemm jista' jkun malajr għax inti m'intix waħdek, okej hawn? Ftakar għax ċertu nies pereżempju jgħidu xi ħadd xi ġimielu oħt kienet għalt li pastor kont sa nieħu għalija kont sa nibatlek messaġġ għax ma qrajtux u ma rrispondejtniex. Inti taħseb lilek biss għandi jien hawn. Għax ma qrajtx il-messaġġ tiegħek, taf kemm hawn messaġġ ġew Alla biss jaf meta bagħtuhom. Għadni ma qrajthom, jekk trid xi ħaġa urġenti, sewwa aqbad u ċempel qalbi tiegħek. Mhux tibgħat li xi messaġġ u iktar u iktar tibgħat li f'xi messaġġ f'xi grupp. Inti taħseb li inti rajt jiena Gordon Ġemanxieta. Taf kemm għandi xogħol. Mhux qed ingerger, imma kun aware. Il-fatt li inti ħatta li kaxina ma ktibklekx lura ma rispondek taf x'qed taħseb about you. M'intix tikkonsidra dak Pastor Gordon Ġemanxie għandu ħafna xogħol, għandu ħafna fuq moħħu. Nirringrazzja Alla mhux qed ingerger u mhux qed ngħidlek għax ma nirrispondik. Imma jekk inti xi ħaġa urġenti toqgħodx tibgħat li xi messaġġ xi grupp. Inti qed tikkonsidra lajnek biss kif jgħiduha bil-Malti. M'intix tikkonsidra dar raġel apparti li għandu familja, għandu mara, għandu tfal. Għasli kuku mandi xej. Għasli kieku kull ma nagħmel manġa passiġġa. U kol ma tgħidx għax jien, stop thinking about you. Forsi dak il-bniedem li ktiblu forsi jien naf għalqulu l-Facebook. Jew dak il-bniedem forsi jien naf kien ma jiflaħx. Jew dak il-bniedem sifer u inti minn għalik għax mhux qed jirrispondi għax forsi offendu lejk u m'għandu ma jiġi kelmek. U laqqas għandu l-akbar ħsieb u inti taħseb laqqas ma jiġi kelmek. U tibda tfassal stejjera hawnhekk u qabel tibda tikteb kontra tagħha u kontra tiegħu u kontra fuq il-Facebook. U mbagħad sorry ta' passer ma kontx naf. Taf għaliex għax inti konsidrajt lilek. Tassumi. U kif jgħidu bil-Ingliż, when you assume you make an ass out of me and you. Amen? Apparti l-iskrittura tgħidlek assuming, tassumi huwa l-erq tal-gburija. Tassumi xejn fuqi. Tassumi xejn fuq żewġek. Ħallih jitkellem, ħalli żemma xejn fuq martek, ħalliha titkellem għatija widhen. Isimgħuni moħħkom hawn. L-ebda relazzjoni fis-saltna Alla ma tkampa jekk ma jkollkomx intom personalment il-biża' Alla. Smajt nies hawn ngħidlek di? No relationship in the kingdom will function without the fear of God. L-ebda relazzjoni fis-saltna Alla ma tkampa jekk ma jkollokx ġenwinament f'qalbek il-biża' Alla. Da jien irid nagħmlu sewa għax għandi l-biża' Alla. Mhux għax il-mara tiskopri jew ir-raġel jiskopri jew għax il-knisja tisma'. Irid nagħmel affarijiet sewa għax għandi l-biża' Alla. Amen. U isimgħuni, meta jkun hemm challenges naturali. Ħanikom challenge naturali sew fi żwieġ u anke fil-Knisja. Ejn nagħmlu mod pereżempju hawnhekk jiġi xi ħadd qatt ma jinħasel jien tempesta. Iħobbu Alla għal dak ir-raġel? Come on, nkunu onesti. Iva. Mela da qed initten post. Issa jew hawn min ikollu mart mentali, orrajt jiġifieri tkun paċenzjuż, kont toqgħod attent għax qabli da qas jaf inten. Qabli ma jafx inten. Qabli hawn xi ħadd għandu mart mentali, qabli huwa homeless. U inti tgħidha dak kemm jinten u miskin daqqas għandu dar. Naġlu ħafna. Mela, imma issa ilu jiġi l-fellowship u ġimgħa wara ġimgħa u jibqa' jiġi jinten. Allora dal-ħatwa ħajjgħidlu inta tinten brother. Tittejlu. Maħabba. Jgħidlu isma' brother, jgħidlu skużani għanejlek, jgħidlu ma għandek riħa, skużani, jgħidlu ma jgħidlu mhux jgħidlu toħodx persona. U jekk jista' jkun tgħidlu x'inti, ħalli jew lili jew xi ħadd mid-djakni leaders jgħidu ilu. Imma xi darba dik anke volja hija problema naturali, imma trid tiġi indirizzata. Hekk ukoll fi żwieġ. Jekk il-mara pereżempju
forsi il-mara tilbes per eżempju ċertu l-bis li ma ġobnix. Is-sinti tmur qudiem il-mara tgħidilek il-mamma mija, wow, sis kemm għandek libsa sabiħa u għar-raġel kera daqs dewa balla. Bis-sejta ngħidilkom dawn l-affarijiet jiġru. Ħanfakkarkom, il-mara mhux lilek tittoġob lili. Issa, martek libbisa li trid. Imma marti titilbes dak li ġob il-żewġa. Iddejjaqni l-fatt. Per eżempju, jkun hemm koppji. U xi wieħed raġel li pastor jaħseb diet inkellem ma di ma tismanix għax omma tgħidilha li okej. Inti l-ommok tittoġob. Inti l-żewġek tittoġob. U viċi versa. Għax il-papa kull meta jidħol mid-dar kien jagħmilha l-fju, jagħmilha l-breakfast u jimskilha saqajja lill-mami. Dak il-papa misek iżewwix lilu. Li tiġi perverżjoni, ovvjament. Ftakkar nisa li intom mhux il-papa żewwixt. Tqabbilx il-raġel mal-papa, tqabbilx il-raġel mat-tiju, tqabbilx il-raġel man-nannu, tqabbilx il-raġel mar-raġel ta' dik il-mara tal-knisja li tammira. Inti għandek raġel uniku u għandek mara unika. U inti lila trid tidra toġob. Mhux il-mari xerri ta' Mario. Għax għaltlek kemm inti handsome brother. So what? Forsi il-mara tiegħek kif tarak pereżempju b'dak il-qalsit tgħidlek ja mur neħħi minn hemm u inti tgħidlek imma id-djakra Mari qalt li ġej xraqli. Men inti id-djakra Mari tittoġob qed tifhmu aħwa. Da fi żwieġ. Għalhekk isimgħuni moħħkom hawn. Għodu attenti għax ċertu daħasra nies b'intenzjoni tajba ikunu huma stess jikkontribwixxu għat-tifrik bejn il-koppji. Bis-sejta ngħidlek. Jiena lill-uliedi taf meta jiżżewġu la jiżżewġu u għad baqalhom xi madwar 50 sena oħra qabel ma jiżżewġu. Msik, in Jesus' name nikkanċella dik. Dak għax inħobbu mir-ridhom miegħi, ovvjament. Sewwa. Imma unuk li jgħidli papa, do you like this? As a married man, does your wife like this? No, mela it doesn't matter if I do or not. You have to please your wife. Issa mhux nitkellem fuq affarijiet tad-dub, qed nitkellem fuq affarijiet sew. Għax id-dnub li huwa ma żgur tneħħih għax inti tittoġob l-Alla. Sewwa. U hekk ukoll aħna bħala familja, aħna River of Love. Kull knisja, kull kongregazzjoni hija unika. Għandna dottrini li huma fundamentali li ma jitbidlu mkien ma l-ebda knisja. Ma mbagħad għandna viżjoni differenti, noperaw differenti, u nuk li toqgħod qabbel River of Love ma' knisja oħra, aħna maħniex dik il-knisja. Full stop. Għandna l-istess Kristu, għandna dottrini prinċipali u kardinali l-istess, imma aħna mbagħad forsi noperaw differenti. Għandna mużika differenti, kif immexxu l-affarijiet huma differenti, għax aħna familja. U kull familja li suppost hija mara raġel u tfal, għavolja mill mara raġel u tfal xorta, kull familja topera differenti. Qed tifhmu aħwa? Jiġifieri dawk li intom forsi ġejtu minn xi knies oħra, toqgħodx qabbel għax aħna qabel hekk konna nagħmlu ma jimportanix. Issa ġejt River of Love, issa inta bagħtek mela quickly adopt. Bil-fors. Għax inkella ħad ispiċċa int ħajkollok problema. U l-għadu ħajsa kontra tiegħek. U jekk xi ħadd ikun River of Love u mar x'imkien ieħor irid jgħadda t-temm jekk taħseb li Alla bagħtek hemm. Sempli toqgħodx jgħidulhom għax aħna konna River of Love. Ħażin qed tagħmel għax tġib il-firda, tġib il-tifrik. Qed tifhmu kif l-hawn l-istess prinċipji jaħdmu fi żwieġ, fir-relazzjonijiet u fil-Knisja. Għalhekk ħażin meta għax il-boyfriend li kelli kien jagħmel hekk u inti ma tagħmellix, misek iżewweġ lilu. Unuk li toqgħod qabbel. Meta l-Bibja tgħidlek toqgħodux tqabblu, toqgħodux tikkompetu bejn wieħed u ieħor, toqgħodux tqabblu bejn ieħor aħna kollha uniċi. M'hemm ħadd ara dan aħjar, aħna kollha uniċi, aħna kollha prezzjużi għal Kristu, kollha għandna sejħa unika,
il-knejjes kollha li beda Alla u bdew sew f'Malta, apparti dawk xi ftit li bdew b'ribellioni li ma nemminx li Alla bdew hemmhekk, imma mbagħad dak li jtieħdu risposta lil Alla. Sewwa kull knisja għandha l-missjoni speċifika tal-Alla fuqha. U River of Love għandha l-missjoni speċifika tal-Alla fuqha. U aħna maħniex f'kompetizzjoni. Aħna kollha nimlew xi bżonn fil-ġism ta' Kristu. Inti taf li ma bżonn timla f'ħajtek fil-Knisja ta' Kristu li Alla poġġik biex inti ssaħħaħ il-Knisja. Amen. Halleluja. Grazzi Ġesu. Il-bniedem naturali tħallih x'jgħaddi iċ-challenge'jah fuq dirjettilkom. Amen. It-tfal tiegħek ħajirriflettu u ħajassorbu sew it-tajjeb u sew il-weġġat. Għal dawk li intom tħobbu tgħidu ħafna. Ftakar Proverbi 18-13 tgħid, min iwieġeb qabel ma jisma' u iblaħ. Ismiktar. Nofs il-problemi tiegħek jisparixxu jekk titgħallem tismiktar. Il-Bibja tgħidlek isma' ġagbu wieħed 19, kunu għafu dan u eżis ħuti. Araw li kull bniedem ikun ħafif biex jisma'. Ħafif biex jisma'. Tqil biex jitkellem. Tqil. Taf kemm ikollok tentazzjoni jiena u int. Taf kemm ikolli tentazzjoni biex nibatlek messaġġ u ngħidlek u intik ħassla bil-polit u ngħidlek in Jesus name fl-aħħar. U għabli intom ikollok it-tentazzjoni tagħmel lili jew il-ħadd ieħor. Stop it. Silence never broke anyone. Words broke many people. Is-silenzju qatt ma kisser il-ħadd, imma kliem ikisser ħafna nies. Titkellimx, isma' aktar, ħu paċenzja, jekk qed tħossok imweġġa' arrabjat, frustrat, aħjar mur orqod fuqha. U tgħid xejn. U mbagħad qabel ma ħatgħid xi ħaġa, make sure li għandek l-attenzjoni għax jafek inti tiġi tgħidli, basta ħalejek xi ħaġa malajr 5 minuti jdumlu xi siegħa. Sewwa? U jiena m'għandix ħinek dak il-ħin, m'għandix moħħok dak il-ħin għax pereżempju għandi nies qed jistennewni. Passer, nixtieq inkellmek sija, anke se jintik. Insati inti jomlok u anke iktar. Imma jekk ħadd kellimni fit-tul, għamel appuntament. Mhux tiġini wara l-bib ħankellmek minuta u nagħmlu xi nofsi hemmhekk. U ħadd ħareġ u jiena noħroġ minn hawnhekk fil-11 u 11 nofs li ta' filgħaxija. Pastor, jimportan nagħmlu appuntament iva. Bil-qal kollu. Sija, sadej, no problem. Ħantik ċans tgħid dak kollu għandek bżonn tgħid. U xejn dik l-attenzjoni tiegħi. Għax isproblek ħadd iġini f'daqqa ħajn fil-ħin u minix lesta għalik, ħajkolli moħħi scatter qed naħseb fuq dik, qed naħseb fuq il-karozza, qed naħseb fuq dak li qalu li dak, qed naħseb fuq xi rid nagħmel issa. U mbagħad tibda tgħix il-pastor ma jtinix attenzjoni, mhux ovvja. Inti fiex jitkellmu l-pastor. Ej, Superman hija biss fil-movies ta' Hollywood. Jien minni Superman ta' niflaħ għal kollox permezz ta' Kristu, ma għalik ma niflaħx. Niflaħ għalik fil-ħin tiegħek. Niflaħ għalik fil-ħin tiegħek. Jiena niflaħ ħafna nirringrazzja Alla, ma kollox f'ħinu. Amen? Grazzi Ġesu. Grazzi mulej. Poġġi li jekk innifsek fiż-żarbun tal-persuna l-oħra u aħseb kif tħossa dik il-persuna. Inti qed tgħid xi ħaġa. Inti forsi għax ħadd bi kbira kif irraġixxej jew kif irraġixxi dik. Inti poġġej li jekk innifsek fiż-żarbuna dik il-persuna. Għaliex irrabja, għaliex qabżitlu. Għaliex forsi kelmek b'ċertu mod. Għaliex? Taf il-Bibja tgħidlek bħala ħan nitkellem imma l-atta pastor. L-ewwel pastor tgħidlek meta kien hemm xi ħadd li jiżbalja, l-ewwel għatih l-istruzzjoni, u mbagħad il-correction, u mbagħad ir-rebuke. Mela hekk inti ħadd kompli tagħmilha u jien għandek xi ħasla bil-pulit bil-mħabba u nolli naqal aħna miegħek. Wis probabbli inti biss daw it-tlieta. Wasalt għalija ġifieri, jekk jiena tiġajtlek x'għandek tagħmel. Tkellimna fuqha. Issa tgħodix bi kbira jekk jiena ħanatik ċanfira. Qed tifhmuha kollox imposta fil-Bibja.
Amen. U jiena ma nistax ħadd infatti, ma nistax niddilja ma l-istess problema ġimma. Ġajna l-istess ħaġa, ġimma diħla. Ġajn, għamel problema differenti għajajtni. Tifmu aħwa. Jekk jingħid lek isma' toqgħodx titfa' dak il-videos fil-vojt fuq Facebook. Jew palla fil-vojt fuq Facebook kontra dak u kontra. Għidlek darba, għidlek darbtej, għidlek issa, jekk ħanċanfek toħroġ għalik, jekk tuħalik problema. Għalik il-problema mhux għalija. U Alla jkun qed jittestjak u inti ħadd tiffelja test. Il-ħadd fejn hu Kristjan? Hawn Kristjan? Kristjan ġie l-ħadd fuq, ġie l-ħadd, monna niklu mal-Apostle Neville, il-ħadd. U Kristjan qed lussan wasla kiena lura l-fellowship. Ma nafx hekk xever għal qiegħed hawn. Għalli passer ġie għalli fejn hu Kristjan? Fejn hu Kristjan? Hawn hu Kristjan, tinkellem fuq hekk ara. Imbagħad timsi tħabbix ħasekaw ħafna Kristjan ħadd ma jaf minn inti. Tifhem? Infatti fil-fellowship u xi erba' Kristjan. Anyway, insomma, u da ġie li passer iftakar qed li passer ħammorru aħna xirta tlak issa waslek jien. U Kristjan ġie fuq għalli passer isma' u qed nitkellmu mal-Apostle Neville mal-mejda. U bada jisir ħin, nifhem għax ovvjament jinetlu li waslu. Għalli issa sar ħin ta' għetlu, that's your problem, not mine. U kesaħ. U bada jbiddel il-kuluri bħal kalla ma jonte. U naf li kienet ġejja okkażjoni ta' offiża. Imma rrid inti jielek. Mel inti tmur fuq il-pastor u l-apostel tgħidlu sal-ħin ta' hija. Ibsax, itallem minna dik. U grazzi mulej għax għandu għalbu għal-Alla tallima. Għalhekk inti kemm il-darbettilkom, naf kemm il-darbettilkom. Għettilkom kull ħaġa li tgħaddi minna qalbek qed tiġi testjata. Kull ħaġa li tgħaddi minna qalbek qed tiġi marbula. U għetlu mur, itlaq jekk ti. Sewa xi titlaq inti ninterrompi dal-meeting hekk għaddis ta' konversazzjoni u inti għax trid nwaslek, il-pastor ħaj waslek u jitlaq mill-meeting minn mal-apostel. Ekla. Għax jisali, that's your problem. Tifmuħu? Kon naf li ħajkollu opportunità biex juhu għalija. Imma kella bżon tiġi dik, ħajkber. Naqs li kieku wulidi ħajdu li isma' daddy, let's go ta' because I'm fed up here. Tough luck. Tough luck. Ara ma terġax tirrompini hekk. It's out of line. Tifmu? Aħna rridu nikbru aħwa. Dik hija l-maturità fi Kristu aħna rridu nikbru. Amen aħwa. Ma nħobbux u żgur nħobbu dak ir-raġel, grazzi Ġesu. U għandu tex kemm għandu talenti sbieħ u għandu u ħajkun ta' użu kbir għall-glorja tal-Alla f'din il-ġisem. Amen. Amen. Amen, mela poġġi lek innifsek fiż-żarbun ta' dak li jkun. Amen. Halleluja. Grazzi Ġesu. Filippino ħanispiċċaw. Ħanispiċċaw ejja. Filippin kapitlu 2, vers 1, ismgħu. Jekk hemm fikom xi faraġ fi Kristu, jekk hemm xi kelma ta' ħlewwa fl-imħabba, jekk hemm xi xirka fl-ispirtu, jekk hemm xi ħnina modrija, kunu fema waħda. Fema waħda, kulħadd jgħid fema waħda. Mlewni bil-fer, ħajkolkom l-istess imħabba u ruħ waħda u ħsieb wieħed. Tagħmlu xejn bil-pika ta' partit. Anqas għal ftaħir firaħ, imma kunu umli u kull wieħed minnkom iqis il-ieħor aħjar minnu. Qed tinnotaw li il-jien jikkanċellah Kristu. Ħadd minnkom għandu jfittex li jaqbil lilu, imma li l-ewwel jaqbel il-ħadd ieħor. Mela jiena fi żwieġ, I like it whether I don't like it or not, l-ewwel ma jtikkonsidra l-marti. Imma marti wkoll viċi versa tikkonsidra lili. Amen. Jina żewwiġt biex taġobni ma taġobnix biex naġob għal-Marti issa. Imma Marti żewġet biex taġob lili. Jina sir Kristjan biex naġob il-Kristu mhux biex naġob lili. Dak li jina ħanamal bħala Kristjan, kif ħanġib glorja lil Sidi u kif ħanibni l-ġizem ta' Kristu li jħobb. Mela għax jien, grow up. Amen. Am I being tough? If you think I'm tough, wait until you face a holy God.
Amen. Thank you, Jesus. Alla jħobbok, isimawni. Għat mandek għat taħseb li Alla ma jħobbok, x'Alla jħobbok. Imma min Alla jħobb, Alla jiddisciplina. Għax jiridek inti. Taf xin, ara għanedkom di, tinsewa għat, tax din hija messaġġ waħdu. Taf xin l-iktar ħaġa li Alla jrid li minnek? Taf xi jrid Alla minnek l-iktar ħaġa, għaliex Alla salvak u sejħ. Taf x'inhi? Li jagħmlek bħalu. Inti dil-proċess fuq din id-dinja taf x'inhi? Kuljum issir iktar bħal Kristu. Dik hija l-ikbar missjoni tal-Kristjan. U kif ħassir bħal Kristu? Erfa' salibek kuljum. U ħajweġġak, ħajjigirfek, ħajdaħħallek l-iskaldi, ħataqa, dak is-salib xi kultant ħajavviġlek rasek. U terġa' tqum. Jekk inti taħseb il-Kristjaneżmu easy, you're in the wrong religion. I mean, we know it's not a religion. Amen. Dejjem fittex li titgħallem iktar milli tgħallem iktar. Smajta di? Dejjem fittex li titgħallem iktar milli ħanalmek xi ħaġa. Naf, u aħna peress li aħna kollha bravi u nafu ħafna naqra diffiċli għalina. U ħajtek kollha ħad iskopri iktar u iktar li iktar ma fittix li titgħallem ħad tkun akkwistajt iktar erf talla, ħad tkun għamilt inqas żbalji f'ħajtek u ħajkollok ħafna inqas regrets. Amen. Itgħallem ħobb lilek innifsek. Bħalma Ġesu qallek ħobb illajrek bħala ma tħobb lilek innifsek. Ismani meta Ġesu kien jgħidilek ara vera Ġesu għax tinsiex Ġesu huwa perfett u ma jagħmel żbalji. Ara ma taħsibx Ġesu kien jipprova jimlilek jew jimlik bil-ego nafħa għax qallek ħobb lilek innifsek. Ara ma taħsibx li għax Ġesu qallek ħobb lilek innifsek daqshekk qed innefaħlek l-ego. Meta titgħallem tħobb l-Alla u tħobb lilek innifsek healthy hemmhekk ma jibqax int fin-nofs tibda tikkonsidra l-ħadd ieħor qablek. Amen. Grazzi Ġesu. Glorja lilek Missi. Itgħallem isma'. Ara llejla jekk hemm xi ħaġa li tinsewx. Itgħallem isma'. Tkellem inqas u isma'. Ipproteġġi ħsibietek. Kemm importanti di. Il-Bibja tgħidlek fil-Proverbi 23 vers 7 bħalma l-bniedem jaħseb hekk hu. Taf għaliex inti tagħmel dak li tagħmel? Taf għaliex jiena nagħmel dak li nagħmel? Għax jiena ittrabbejt b'ċertu mod. Għamilt ċertu patterns f'ħajti u penġejt ċertu images, stampi u ideat f'ħajti li jaqqas qed ninduna li qed jikkontrollaw lil ħajti. Allura jiena kuljum irid inġedded ħsibijieti u rrid nittestja se naħseb u ġenat inħalli ħsib li ma ħsibijiet qed inħallihom imexxu li ħajti. Għalhekk għall-koppji iqaf aħseb fuq divorzju. Iqaf aħseb fuq separazzjoni għal dawk li intom miżewġin. Iqaf. Tgħidha qattik ta' dik il-kelma, dik hija dawwa, insulta l-Alla, quddiem Alla dak l-istess Alla li inti qed din il-mara tiegħu u din ir-raġel tiegħi. Amen. Thank you, Jesus. Jiena u inti ħajjitna kollha hija bbażata fuq patterns li aħna bnejna. Mela oqgħod attenx patterns qed tibni. Amen. Halleluja. Għamel li ħsibitek ikunu fuq dak li Alla qal. Ġedda ħsibitek bil-kelma tal-Alla kuljum u jitlob l-Alla jtak l-erf kif inti tapplika l-kelma tal-Alla u hija ħaġa li tisma' l-kelma u hija ħaġa oħra li tapplika dak li tisma'. U l-Ġesu jgħidlek li għaref mhux dak li jismagħha, imma dak li jitwettaq u jibni fuq dak li jisma'. Amen. Itrenja lilek innifsek. U attent x'images se tħallu jwigwidawlek ħajtek. ħajjitna d-dinja hija mimlija stampi u images li aħna ħallejna jifformawna biex forsi nipprovaw nkunu survival, nkunu kapaċi ngħixu f'din il-ħajja. Imma Alla seħinna biex aħna nkunu renjanti f'din il-ħajja. Amen permezz ta' Kristu Ġesu. Ejja nbaxxu rasna nitolbu. Skużawni li dejjemkom daqsxejn iktar mis-soltu llum l-erba'. Imma please morru d-dar u isimgħu ħerġa'. Għada festa te, amen, grazzi mulej, mela ġew semaħ dar te. Amen.
ايدي الطلبه ورايا من قلبك ورا كمان منكم اونست اللي باستر كل بزون نسمع هذه الكلمه اسمعوا اولي دي كمان كون اونست كون املي issa ħansa sikom mistoqsija tollix idejk jekk mhux vera. Kemm minnkom tgħid li passerina ħammur u ħanħalli lil Alla konxjament ħammur naħdem fuq għadi. Konxjament ħadmur taħdem fuq. Amen. Awi, jien ukoll da. Jiena mhux qed nimkarti għadda għax jien wasalt. Intom nisa, irġiel, miżewġin, koppji, familji. Mur id-dar, inħala għal-malmulej l-ewel, jekk għandek bżon tindem u tgħid sorri lil martek, sorri lil żewġek, ejdilu. U ara ma tmux jgħidlu għax. Ara ma tmux, don't you dare say but. Get your butt out of the way in Jesus' name. Sorry, I was out of line. Sorry, żbaljajt. That's it. We are not, this is not about me, this is not about you, this is about us. And us are gonna make it in Jesus' name. Amen. Hallelujah. Kulħat u bil-wifqa. Kulħat jgħidi warajja. Amen. Poġġi jgħid qalbek u minn qalbek jgħidi talba. U jina ħanajda ma'kom minn qalbi ovvjament. Kulħat jgħidi l-muli qaddis. Int l-ola wieħed, l-ikbar wieħed. Int ġibti lek nifsek fi xejn. Ma għax tikkonsidra l-kobor tiegħek u l-glorja tiegħek, imma poġġejt lili l-ewwel. U poġġejt lilek nifsek fuq wara mole. Ġesu, bħalma int għamilt għalija, ejni jien ukoll nagħmel l-istess mod għal marti, għal żewġi, għall uliedi, għal knisja tiegħek, għall arusa tiegħek Ġesu. Aħfilli mulej fejn jint kellimt u rilaxxajt klim li kisser ta' dispreċ saħtit. Nikkanċella kull kelma li tmur kontra l-pjan tiegħek issa stess. Aħsilni bid-dem qaddis u glorjus tiegħek mulej. Ġesu, inti l-mulej tiegħi, inti s-sit tiegħi. Irrenja int f'ħajti. Irrenja fil-żwieġ tiegħi. Irrenja fil-knisja tagħna. Ġesu, aħfilli fejn jiena qatt inżomm għalija, jew ħadd għalija għax qatt nikkonsidra l-ewwel x'jidher li jien x'inhu tajjeb għalija. Aħfilli Ġesu li poġġejt li nnifsi fiċ-ċentru tal-pjan tiegħek minflok il-ħaddieħor il-ħuti, il-knisja tiegħek. Ġesu, bil-grazzja tiegħek ħankun kapaċi nagħmlu dan. Għalhekk nindem minn qalbi fejn żbaljajt. Spiritu tal-Alla, imlini bl-erf tiegħek. Itfa' fuq il-biża' tal-Alla biex dak li nagħmlu sew minn qalbi. U fejn jien niżbalja nkun kapaċi ngħid sorry, nindem fejn żbaljajt. Mulej tiegħi u Alla tiegħi. Int kollox f'ħajti. Mexxini int. Mexxi żwieġ tiegħi. Mexxi l-familja tagħna. Mexxi din il-knisja. Mexxi l-poplu tiegħek. Għax it's not about me, it's about us and you above all. Int fuq kollox Ġesu. Inkisser kull pjan tad-demonju. Unġibu fuq xej kull skema, kull saħta, mibawta kontra l-knisja tagħna, kontra il-familja tagħna, kontra l-żwieġ tagħna. Dak kollu l-għadu bat kontra tagħna ma jirnexxix fissem Ġesu Kristu. Lilek kull glorja u tifħir mulej fissem Ġesu Kristu. Amen. Amen. Amen, amen. Hallelujah. Eżis aħwa ta' YouTube u Facebook. Nħeġġiġkom dan il-weekend naqdu magħna għal daw kollha taraw il-sibt filgħodu mill-10 sa
sija ħankunu qed nagħmlu March for Jesus ma' Kristjani oħra madwar Malta Għawdex ejjew intom insara Kristjani għaqdu magħna ġewwa il-Belt Valletta ħanintaqgħu ħdej il-Borza ħdej l-barakka ta' fuq fejn ħammorru nimmarċjaw, inkantaw nfaħru l-mulej fit-toroq tal-Belt Valletta għal March for Jesus. Il-ġimgħa filgħaxija pitada, il-ġimgħa filgħaxija ħajkun hemm il-grupp Ġenerazzjoni Ġesu, il-grupp ta' kanti fħir, mużika gospel, ġewwa l-Belt Valletta ħdej il-Fontana ta' Tritoni, ħankunu tinfaħru l-mal Kristjani oħrajn, il-Sidna Ġesu Kristu fil-Belt Kapitali, ejjew naqdu magħna. Pija il-paċi magħkom u narawkom il-weekend li ġej. God bless you. Hallelujah! Daw kollha